Tarif Moti fil-Parlament jikkonferma li ma huma l-proġetti kapitali li l-Gvern qed jagħtihom priorità assoluta. Jispikka il-bini tal-Parlament il-ġdid. Jirriżulta l-waqt li sallum fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid il-Gvern diġà nefaq 36 miljun euro, fuq il-bini tal-Isptar tal-Kanċer nefaq 3 miljun euro u nofs. Dan ifisser li l-ispiża fuq il-Parlament il-ġdid sa issa kienet 9 darbit u nofs iktar minn kemm kienet l-ispiża fuq l-Isptar tal-Kanċer. Bejn frar u April ta' din is-sena biss intefqu medja ta' 80,000 euro kuljum fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid. Dan meta mal-banek lokali l-Gvern għandu 33 miljun euro f'self fuq dan il-proġett. Għal-rigward tal-Isptar tal-Kanċer pajjiżna suppost ilu li għandu dal-isptar sa mill-Lulju tal-2007, skont kif kien wiegħed il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Parlament f'Novembru tal-2004. Dakinhar il-Prim Ministru kien wiegħed li flimkien mal-Isptar Mater Dei kellhom jibnew ukoll numru ta' dipartimenti oħra fosthom Sptar tal-Kanċer. 5 snin sħaħ wara iżda minflok Sptar tal-Kanċer hemm biss sit ta' kostruzzjoni.